Matul il-ġurnata tal-ħamis, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Evarist Bartolo se jkun qed iżur il-Libja għal aktar taħdidiet dwar is-sitwazzjoni fiċ-ċentru tal-Mediterran. Dawn it-taħdidiet li se jkunu qed isegwu żewġ żjajjar li saru miż-żewġ gvernijiet fi ftit xhur se jkunu qed jiffukaw prinċipalment dwar l-immigrazzjoni illegali. Tul dawn l-aħħar xhur, il-Gwardja tal-Kosta Libjana kienet qed tkun dejjem aktar attiva fil-ħidma ta' salvataġġ. Fil-fatt statistika uffiċjali turi li sal-aħħar tax-xahar li għadda il-Libjani salvaw 6,265 persuna fuq vjaġġ ta' traffikar tal-bnedmin fil-Baħar Mediterran. Kieku ma ġewx salvati mill-Libjani, madwar nofs dawn il-persuni kienu eventwalment jerqu jew jispiċċaw fiż-żona ta' salvataġġ ta' Malta. Is-sena 2020 riġet ġabet magħha diversi sfidi brabta mal-immigrazzjoni. Statistika tan-Nazzjonijiet Magħquda uriet li tul din is-sena pajjiżna ħa lanqas ammont ta' immigranti meta mqabbel ma' pajjiżi oħra fin-nofsinhar tal-Mediterran. L-aktar 3 pajjiżi milquta minn dan l-influss huma l-Italja, Spanja u l-Greċja, bi kważi 37,000 immigrant daħlu f'dawn it-3 pajjiżi.